Viżibbilment skomdi deputati nazzjonalisti naqsu milli jwieġbu dwar il-kwistjoni tal-paga doppja li jrid jieħu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija. F'konferenza tal-aħbarijiet immexxija mill-Viċi Kap Nazzjonalista Mario De Marco, akkumpanjat mid-deputati Kristi De Bono, Claudio Grech u Clyde Puli, il-ħarsa fuq wiċċhom u emilhom kienu sinjal ċar li Delija huwa suġġett delikat u kontroversjali. One News staqsa jekk jaqblux li Adrien Delija jieħu paga bħala kap tal-Oppożizzjoni u oħra bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Hawn minflok ħalla lil viċi kap tiegħu iwieġeb, Clyde Puli li qed jiġi imbuttat minn Delija biex jieħu l-kariga ta' viċi kap qabeż u ddefenda lil Delija. Però mhux talli mhix gidba talli kien Adrien Delija nnifsu li fil-preżenza ta' Puli żamm il-bib miftuħ għal din il-possibilità. Jiena ma neskludix illi min qed irendi xogħol jitħallas tiegħu. Ma neskludix għattax jekk xi ħadd ikun qed iwettaq xogħol, ma neskludix li għandu jitħallas, anzi ma nara xejn ħażin li min jaħdem jitħallas jekk qed tissuġġerixxi li min jaħdem m'għandux jitħallas, dik hija opinjoni tiegħek. L-iskumdita ma waqfitx hemm u jingħaqdet mas-silenzju. Staqsejna jemmnux li għandha ssir investigazzjoni dwar l-akkużi ta' ħasil ta' flus li saru fil-konfront tal-Kap Nazzjonalista. Evidenti n-nuqqas ta' reazzjoni minn Claudio Grech, wieħed mid-deputati li kienet jikkonsidra li joħroġ għall-kariga ta' kap. Bħarsu l-isfel kienu bħarsu l-isfel baqa', Claudio għażel li jibqa' b'fommu mitub. Taqblu li għandha ssir investigazzjoni fuq l-akkużi li kien hemm dwar ħasil ta' flus dwar l-istess Adrien Delija, ngħidu dwar il-kont ta' Jersey. Naħseb dak li kien hemm huwa in the public domain. Firri m'għandix inżid xejn iktar ma dak li ntqal. Reġinaj, m'għandix xejn inżid ma dak li ntqal. Biex b'hekk baqgħet ċara l-instabilità fil-Partit Nazzjonalista fejn minkejja t-tentattiv ta' wirja ta' għaqda l-aġir tad-deputati jixed mod ieħor.